Raġel ta' 40 sena minn Ħ'Attard li ismu ma jistax jixxandar fuq ordni tal-Qorti inżamm arrestat wara ġie mixli li pparteċipa f'attivitajiet sesswali man-neputija tiegħu ta' 16-il sena f'Diċembru li għadda u fix-xhur u snin ta' qabel. Huwa kien mixli wkoll li korrompa lit-tifla meta kienet taħt il-kustodja tiegħu biex jindokra li wettaq attività ta' natura sesswali u li uża mezzi ta' komunikazzjoni sabiex jiltaqa' mat-tfajla biex isiru atti kriminali. L-imputat wieġeb mhux ħati tal-akkużi miġjuba kontrih. L-Avukat tad-Difiża Dr Daniel Buttigieg talab għall-ħelsien mill-arrest u rrimarka li l-proċeduri fil-Qorti se jitwalu hekk kif jinsabu sospiżi kawża tal-Coronavirus. L-Ispettur Joseph Busuttil qal li fil-liġi m'hemm l-ebda provvediment għal sitwazzjonijiet bħal tal-Coronavirus. Il-Qorti ċaħdet it-talba għall-ħelsien mill-arrest minħabba li l-kawża għadha fi stadju bikri u jridu jiġdu diversi xhieda pajżana u membri tal-familja tal-imputat. Raġel ta' 28 sena ġie kkundannat 13-il xahar ħabs sospiżi għal sentejn wara li ammetta li jeddet u darab b'mod ħafif mara. Huwa kien akkużat ukoll li ħebb għal mara biex jiddejjaqa u li kkaġunala biża' li se tintuża vjolenza fuqha. Kien mixli wkoll li kiser ordni ta' protezzjoni fil-konfront tal-vittma. Il-qorti ordnat divjet fuq isem l-imputat u poġġiet ordni ta' protezzjoni fil-konfront tal-vittma. Ordnat ukoll li l-imputat jingħata trattament għar-rabja għal 3 snin. Semmiet li jekk l-imputat jikser xi waħda minn dawn il-kundizzjonijiet huwa jittieħed il-ħabs biex iservi s-sentenza b'mod effettiv. Intant qabel bdiet is-seduta l-akkużat der jibki fil-kurutur tal-qorti u jgħid lill-pulizija li ma jridx imur il-ħabs. Paul Steve ta' 24 sena mis-Senegal inżamm arrestat wara kien mixli li pprova jisraq fi stabbiliment f'kumpless kummerċjali f'San Ġiljan fit-12 ta' Marzu. Huwa kien akkużat ukoll li seraq minn ħanut ieħor fl-istess stabbiliment li wettaq reat waqt li kien fuq sentenza sospiża u li huwa riċediv u ma talabx għal ħelsien mill-arrest. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.